Il-bufula sewda, kitba ta' Jason Aloisio. Għal-ħafna minna l-uniku għasfur li naħsbu li nistaw naraw minn djarna u l-ammil tal-bejt. U għamennu li tal-bejt u l-aktar asfur komuni, mux bis fl-ambjent urbani, imma wkoll f'kull rokna tal-Gżejjer Maltin. Ma fl-bliet u l-irħula tagħna niltaqgħu ma' nukleu żgħir ta' qasafar oħra li fosthom l-aktar numeruża hi l-bufula s-sewda. Dan l-asfur fih kważi daqs tal-bejt, imma b'tifsila aktar misluta. Ir-raġel għandu rasu sewda b'ċirku aħmar madwar l-għajnejn, il-bqija tal-ġisem u gris ċar li fall-roqa bajda fuq l-onne. Il-mara jkollha ras aktar ċara, bid-dar jagħti fil-kannella u għon użaq bajdanin. Fiż-żewġ safar id-dempu skur bit-truf bojot, pjuttost twil bit-tarf ġejja tont. L-aktar għajta komuni tal-bufula sewda tixbah il-ħoss li tagħmel ċekċika ta' tfal. Tuża fost l-oħrajn u tfittex l-ikel ukoll meta tħossha skomda bil-preżenza tan-nies jew ta' xi qattus jew xi periklu ieħor. Bħal-bqija tal-buful il-bufula sewda hija sfur mill-aktar attiv. Tiċċaqlaq bla waqfien jew iddura l-ikel minn fera l-oħra ta' xi siġra u ġili wkoll mal-art. L-ikel jikkonsisti l-aktar f'insetti żgħar li taqbad permezz tal-munqar irqiq qisu pinzetta. Fix-xitwa meta l-insetti jonqsu, il-bufula sewda tbiddel id-dieta tagħha u tikol il-frott irqiq tad-deru. Tħobb ukoll tnaqqar il-qalba radba tal-bajtar tax-xewk u tħalli biss il-qoxra ta' barra. Għalkemm illum il-bufula sewda jittieni l-aktar asfur residenti komuni wara tal-bejt mhux minn dejjem kien hekk. Bil-ftit studji li saru fuq l-asafar qabel is-seklu 20 nafu li l-bufula sewda kienet tidher biss f'numri żgħar fix-xitwa. Minn dak iż-żmien l-hawn il-bufula sewda komplit tinfirex u għalkemm f'pajjiżi oħra tinsab biss fil-Kampanja, f'Malta tilfet il-biża' mill-bniedem resqet lejn l-abitat u siba tbejjed f'ġonna żgħar għall-pilbini. Saħansitra tinsel ukoll fil-btieħi tfittex l-insetti minn fuq il-weraq tal-pjanti fil-qsari. Lejn l-aħħar ta' Jannar il-bufula sewda raġel jibda janni minn fuq xi feraq għolja u kultant itir isu farfett u jerġa' jinżel ħelu fost ħafna tferfir ta' ġwienaħ. L-ewwel bejta tinbena għal nofs frar u xi pari jkunu għadhom bil-frieħ sal-bidu ta' Awwissu. Il-bejta jkollha dera pulita. Sa 30 sena ilu ħafna bejtiet kienu jinstabu fil-pjanta tat-tullier li tħaddar fir-rebbija u fis-sajf. Imma illum saret ħaġa normali li jissib bejtiet farbuxxelli u fil-frijej baxxi ta' siġar żgħar. Bosta bejtiet jinqerdu mis-sriep u l-firien imma kull sena jsalvaw biżżejjed frieħ biex dan l-asfur jibqa' komuni. Il-preżenza u l-għanija tal-bufula sewda saru karatteristika tan-natura ta' pajjiżna u jkun ferm diffiċli li timmaġina lil pajjiżna mingħajr dan l-asfur żgħir u grazzjuż.